Ovvjament il-proċess bħal fin-natura jista' jkun huwa abortiv ħafna għax jintremew ħafna embrjoni bħalma tar min natura. Biss fil-kumitat li mexejt jien bejn Jannar u Ġunju tal-2010 konna għadna attenti ħafna li l-ewwel ħaġa affarijiet li anki dokumenti tal-Knisja bħal Dignitas Personae issemmi li huma abortivi bħal pre-implantation diagnosis, allura il-liġi Maltija ma tipprovdihomx. Anki proċeduri bħalma jiġri l-Ingilterra li wieħed iħalli embryon jiżviluppa mill-cleavage għal blastocyst stage, allura jkun jista' embryon wieħed biss jiġi trasferit b'rati ola ta' suċċess. Dak ukoll peress li wieħed kien ħajażel bejn embryoni, ukoll il-kumitat li mexxejt jien kien iddetermina li m'għandux juża dawk it-tip ta' proċeduri. Tarġaw tajt, wara li lesta x-xogħol tiegħu dak il-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali immexxi minn Edwin Vassallo kien ukoll sab il-mod kif jiġu allura iffriżati il-bajdiet b'mezz li allura inti ma jkollokx għalfejn tiffriża l-embrjuni minn qabel, jekk imma jirriżulta aċċidentalment li jinħolqu iktar embrjoni minn tnejn flok jiġu trasferiti kollha, force majeure, il-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali kien wasal biex jirrakkomanda li dawn jiġu iffriżati wkoll. Allura l-iffriżar tal-embrjoni ma jibqax iktar issa bl-iżvilupp li għamlet ix-xjenza fil-qasam tal-ova vitrification bħala għażla minn qabel li inti tiffriża embrjoni biex il-mara jkollha opportunitajiet oħrajn ta' suċċess, imma li tiffriża biss jekk aċċidentalment jinħolqu iktar minn żewġ embrjoni. Għaliex il-pediatricians kollha Maltin ilhom mill-2005 jirrakkomandaw li qatt ma jiġu trasferiti iktar minn żewġ embrjoni f'salt.